Fl-aħħar sigħat ġie rreġistrat każ wieħed ġdid ta' coronavirus, każ li huwa importat minn barra u l-ewwel każ li ttestja pożittiv minn meta nfetaħ l-ajruport fl-ewwel ta' Lulju li għadda. Skont il-Ministeru tas-Saħħa il-persuna li nstab pożittiv kellu wkoll is-sintomi ta' dan il-virus. Net News huwa infurmat li l-każ huwa ta' raġel li ġib titjira tal-Ermulta minn Amsterdam jumejn ilu fl-ewwel jum li nfetaħ l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara 3 xhur magħluq minħabba l-imxija. Jirriżulta wkoll l-ekwipaġġ tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru intalbu jagħmlu self-isolation id-dar. Mhux magħruf jekk l-istess direttiva ngħatax lil dawk kollha li kienu abbord l-istess ajruplan. Mhux magħruf ukoll lanqas jekk il-persuna li waslet mill-Olanda kienitx qed toqgħod f'lukanda jew f'residenza privata. Dan għaliex is-Sofrintendenza tas-Saħħa Pubblika m'għadix twassal aġġornamenti dettaljati. Bħalissa total ta' każi pożittivi għal coronavirus pajjiżna jinsab fil-livell ta' 672 fil-waqt li t-total ta' dawk li rkupraw huwa ta' 650 kif l-aħħar 24 siegħa fieqet persuna oħra. B'hekk il-każi attivi ta' coronavirus baqgħu 13. Fi 17 il-ġimgħa ta' l-imxija f'pajjiżna kellna b'kollox 2 każijiet ġodda ta' coronavirus biex din kienet lanqas ġimgħa li ġew reġistrati każijiet ġodda minn kemm ilu li faqqet din il-pandemija f'Malta fis-7 ta' Marzu li għadda.